Dan Joe Tanti għandu 71 sena, umru żmien jistudja s-sigurtà tal-ikel u l-ilma. Ma TVM News irrikonoxxa li għalkemm saru avvanzi fis-sigurtà tal-ikel kummerċjali anki f'Malta, wissa li nofs il-każijiet ta' avvelenament fl-ikel f'Malta jiġi mid-dar. Sostna li l-laħamnej, speċjalment it-tiġiġ, m'għandux jinħasel. Taħsilix, ġiġa tfaħħa fil-form mill-ewwel. Jew tfaħħa fil-brodu mill-ewwel, waħsel idejk mill-ewwel. Timissa ma mkien ħroġa mill-reper tfaħħa fid-dasbin, tfaħħa fil-waħsel idejk mix-xejk ta' bil-banda l-oħra, jekk taħselha tiġiġa, inti ħattajja mal-xina kollha. Ma tiskollok pereżempju tidix illi għadek kif kellek il-banana ġejja minn naħra tad-dinja, wara il-banana poġġejt it-tiġiġ biex jisserva. Mill-banda l-oħra remarka li l-frott u l-ħaxix għandhom jitlaħalħu biex jitneħħu sustanzi perikolużi. Wissa dwar dik li sejjaħ ħrafa li fix-xitwa l-ikel jista' jitħalla barra. Il-mikrobi jikbu by 5 u 63. Fix-xitwa aħna m'għandniex temperaturi ta' freezer. Ikel bħal ħut, ġobonar tab u ross molli għandhom dejjem jinżammu biss fil-friġġ jew il-freezer. Anki t-salzett tal-Maltinej. Għanna għafna t-testit ta' t-salzett u għanna sibu għafna tal-malla fit-salzett tal-madija ma daw ħabbit jixli kroħnej. U ma s-sissiex għu feħt t-salma bil-forsa jmardek ta' għaxaw minn il-karrier ta' salma, ma jgħamlu ġejn. Ma jitmissek il-xort imbat kontlat. Dwar l-ilma surtanti għamila ċara li l-ilma f'Malta u tajjeb għax-xorb. Il-ma tagħna tal-vit huwa tajjeb, jgħid minn nid huwa tajjeb, huwa sejf. Għandu fema differenti fuq l-ilma mhux it-trattat tal-bir. Jekk inti taqbad tuża l-ilma tal-bir, jiġra fama xarna tiegħi mietet bit-tafojni. U meta toħta wara ftit żmien mill-istess ilma. Wissa kontra l-użu tat-tankijiet tal-ilma fuq il-bejt għax jista' jfisser iktar periklu għas-sigurtà tal-ilma u fuq kollox tan-nies. Min illum il-ġurnata ma nixaqbel magħhom ġej, għax ma jqatax l-ilma, bara tisma' jqatalek l-ilma. Kollok ġilleġġatura tmur, tħu xawer, kollok il-formazzjoni tal-leġenella. Jekk tieħu nifs u tinħejja bil-leġenella, tista' toqtlok. Il-mortality rate hija għolja immens. Darba kelli każ pereżempju wieħed ġej għalli għandu t-tifla titlef it-tambur ta' widnejha ma tistax ġie. Għamiltu t-test u sibtlu mikrobu għax kellu tank mikxuf. Appella biex in-nies jitkellmu mal-awtoritajiet f'każ li jkollhom suspett ta' avvelenament tal-ikel wara li jiklu minn barra biex tinstab l-erq tal-problema u mhux b'sens ta' tpattija.